Il-korruzzjoni toqtol. Kien dan il-messaġġ ta' diversi persuni li tlieta fil-għaxija attendew protesta sikta organizzata minn Repubblika għal-memorja ta' Miriam Paċ li nqatlet taħt it-tifrik wara li ġġarfet id-dar tagħha fil-Ħamrun. Daw kollha li attendew għal din il-protesta xelu diversi xemat sabiex ifakru l-memorja ta' din il-mara. Fost il-folla kien hemm preżenti Janet Walker kif ukoll Caroline Mikallef, żewġ nisa li s-sena li għaddiet ukoll li ġarfet il-binja li kienu joqogħdu fiha f'Tal-Pjetà u Gwardamanġa. Iż-żewġ nisa esprimew id-dispjaċir u r-rabja tagħhom lejn l-awtoritajiet ta' pajjiżna li għalkemm għaddew diversi xhur minn dawn l-inċidenti l-ebda familja ma tista' tmur lura lejn dara minħabba li għatem nuqqas ta' sigurtà. Caroline Mikallef stqarret li għandu jieqaf il-bullying fuq iż-żgħir għaliex iż-żgħir imur għax-xogħol u jħallas it-taxxi daqs il-kbir. Vicky Ann Cremona, rappreżentanta ta' Repubblika, stqarret kif dawn il-familji ridu li tittieħed azzjoni u mhux biss li jsiru biss wediet. Preżenti għal din il-protesta kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, is-Segretarju Ġenerali Francis Zammit Dimek, il-Viċi Kap David Aġus, kif ukoll diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista.